Inselmilkom, merħba għal-programm ieħor Vale, wasalna fis-seba' programm, iż-żmien dejjem igerbeb, però għal darb'oħra nirringrazzjawkom illi rġajtu għażiltu l-kumpanija tagħna għal dissija illi ġejja u żgur illi se tieħdu pjaċir tisimgħu is-suġġett interessanti li se nindirizzaw illum. Kif qedtilkom il-ġimgħa l-oħra, illum se nitkellmu ma' koppja illi ħajjithom tevolvi madwar il-baħar u mbagħad wara se nkomplu ma' Mark Sultana illi huwa is-CEO tal-BirdLife illi se kellimna wkoll dwar is-salvataġġ ta' l-asafar tal-baħar. U mbagħad se niltaqgħu ma' Malcolm Borge. Malcolm Borge din id-darba se jkellimna dwar il-hydroponics. Issa x'inhu eżatt insiru nafu meta naslu għal dak il-mument fil-programm tagħna. Però illum ukoll Carlo għandu proġett ieħor għalina illi se naraw minn hawn ftit ieħor, però għandu wkoll mistieden. Charles Farrugia. Se nitkellmu miegħu lejn l-aħħar tal-programm. Se nibdew però billi nintroduċikom lill-Kaptan Joseph Vella u lil Eleanor illi qegħdin hawnhekk magħna għaliex propju ftit ta' żmien ilu rajt post tiegħek Joseph. U hemmhekk inti kont qed titkellem dwar l-asafal tal-baħar u inċident partikolari li se nitkellmu dwaru wkoll. Però intom ħajjitkom tevolvi mal-baħar. Xi fisser il-baħar għalikom? Aħna t-nejm il-melli, allura bla maridna trabbejna f'ambjent mdawrin bil-bahar. Jien Italija, jiena meta konna għadna żgħar, konna dejjem kunu qrib il-bahar, innannu kellu kajjiku fregatina, allura konna ta' sikwiet nirħula lejn Kemuna biex nitfgħu xi nassa. U trabbejna ħafna ġifieri viċin il-bahar għall-lawm, però anke bħala żvogu rilassament. Imbagħad la kbirna jisek tibqa' dik in-namra naħseb tibqa' ġo fik. Tibqa' miġbut u fil-fatt bqajt sakemm għamilt il-kors ta' diving, ġifieri sirt buwaddasa u mbagħad iltqajt ma' Joseph li wkoll kellu l-istess interessi. U nista' ngħid li mbagħad kellna l-kajaks u nomu u snorkeling jisna bla ma ridna u bid-dajsa bla ma trid tibqa' miġbut lejn il-baħar. Naħseb hija namra u mħabba li ma tispiċċax malajr. Aħna nistak zero u inti xogħolok ukoll u inti kaptan ta' vapur fil-fatt. Il-background anka jien meta kont żgħir il-papà kellu fregatina. Allura dejjem dawrin mal-baħar sjuf konna nqattawhom fejn il-baħar. Ovvjament meta kibirt irrealizzajt li stajt ukoll nagħmel karriera mill-baħar. Allura bqajt dejjem nevolvi f'dak l-ambjent, anke b'mod professjonali. Bod ovvjament iltqajt Eleanor, allura u komplejtu, għattu. Bilna ħafna f'dik l-irwol li u ma' żmien ovvjament ridna nagħtu kontribut ukoll fil-ħajja ta' kuljum tagħna. Naf li meta tkunu fuq il-baħar imma għajnejkom dejjem miftuħin u veru. Eżattament, għax mit-tfulija meta inti tkun barra titgħallem tosserva. U meta tosserva, iktar ma toħroġ, iktar tidħol fid-dettall. U llum bit-teknoloġija, bl-informazzjoni, dejjem iżżomm ruħek informat ta' dak li qed jiġri madwarek u meta inti toħroġ dejjem tosserva in-natura dejjem. Fil-fatt, kemm jiena u kemm Joseph bdejt f'xi snin qabel, kont involuta fil-Marine Rescue Team Unit ta' Nature Trust. Allura bla ma trid kull meta konna noħorġu fuq il-baħar dejjem għajnejk fuq ix-xefaq fuq l-orizzont fuq il-baħar ħatara jew tiltaqax ma' xi denfil jew xi fekruna. Fil-fatt l-irwol tagħna kien illi insibu dawn l-annimali feruti, sententi kienu jidħlu rapporti min-naħa tal-pubbliku, imorru fuq il-post u għax kellna liċenzja peress li inti qed titratta annimal protett, jrid ikollok liċenzja partikolari għalih ma tistax taqbad u tmur u tmiss l-annimal jew tipprova tneħħih mill-post. Però ma tistax, però tista' tinforma l-organizzazzjonijiet. U fil-fatt dan ix-xogħol li Nature Trust da tagħmlu. Arabla ma ridna aħna din qiegħda ġo fina kull meta noħorġu fuq il-baħar jew biex niġbru xi plastik. Jew biex nara niltaqgħux ma' xi ħaġa, inti toħroġ ukoll l-avventura jiġifieri ma tafx ma x'issa tiltaqa'. U din insertat li 15 ilu meta ħriġna bid-dajsa kellna ninsertaw dawn iż-żewġ ċifiet ma kinux feruti għaliex, però l-mod kif kienu, kif rajthom fil-baħar jiena kienet xi ħaġa li mhix normali li żewġ asafar jibqgħu fil-wiċċ tal-ilma u bid-dajsa risqa li jibqgħu hemm ġerment itiru. U kif għaddejna minn ħdejhom u rajthom li għadhom hemmhekk
Fil-fatt, ir-raġel qed jgħidlu hemm xi ħaġa mhix qiegħda sew, għandhom xi ħaġa ħażina dal-lasafar. Fil-fatt għandna ritratti hemmhekk, inti rajthom hekk u x'hekk. Jiena rajthom hekk, ħadd ir-ritratti mal-ewwel għaliex jiena ma kontx naf eżatt ma liema speċi qed nittratta u ma rridx li qed immixxi speċi protetta imma biex ikolli anke evidenza li jisma' dawn instabu fil-baħar. Sibnihom hekk kif qed tara qegħdin eżatt ħaddejn xulxin kienu maqdin ma' xulxin literalment biex tlif imdawwar mal-ġwienaħ. Ir-raġel dawwar jiena provajna kif tajt minn fuq id-dajsa rressaqhom lejn in-naħa ta' wara tad-dajsa fejn kienu aktar baxx u r-raġel tellagħhom minn hemmhekk. Mhux ma rridx ngħid li bżajna, hemmhekk fil-fatt tara jidher ix-xlief jidher kemm ċelesti kif kien imdawwar u mgeżwer madwarhom dawn imsiken njaf kemm kien ilhom fl-ilma maqdim dak il-mod, żgur li trauma. L-irkabtu tas-sajt fil-fatt huwa xi ħaġa problematika ħafna l-ħajja marittima u xek dan l-iskart li joħroġ mis-sajt. Ekku, mhux hemm diversi tipi ta' skart, però dan qed anke meta nkun qegħdin nozzu jew nisnorkil jew eċetera hija xi ħaġa li qed ninsertaw ħafna. Plastics, ħafna xlief, ħbula, ċimi, mormija. Ġifieri tellajtuh imbagħad? Tellajnihom u r-raġel bil-paċenzja. Kellna ħbieb magħna, konna fuq dajsa oħra, kellna ħbieb ukoll kienu ex-rescue team members u għenuna xi ħadd iżomm u jagħti l-wiċċ anke bdejn nippruvaw nattulhom rashom però huma bdew jiċċaqalqu, però r-raġel imbagħad bil-paċenzja il-problema kienet li dakinhar il-baħar kien naqra mċaqlaq. Allura iktar diffiċli. Inserta fuq id-dajsa kelli mqass u peress li d-dajsa qed tiċċaqlaq. Hemmhekk qegħdin naraw il-video fil-fatt ta' kif inti rnexxielek. Ix-xlief tant kemm kien fin, tant kemm daħal ġorrix tal-asafar li prattikament bil-fors rid id-dajsa tkun f'baħar kalm, allura ddeċidejt li dak il-ħin nidħol barsa xlok. U hemmhekk fejn rajt li dajsa kienet ovvjament għalken, u mbagħad hemmhekk bdejt kemm jista' jkun neħlishom. Fl-istess ħin sħabna tad-dingi tagħna Michelle u Sara, nsemmihom ukoll minn hawn, ikkuntattjaw il-BirdLife fejn imbagħad bdiet tingħata l-informazzjoni sakemm jiena ovvjament bdejt il-proċess biex naqta' xlief. Il-problema ta' dat-tip ta' armar tas-sajd hija li jkun materjal inviżibbli. Allura l-asafar, speċjalment jekk huma jitfixklu fih, ikun diffiċli ħafna biex jaraw huma speċjalment fid-dlam. Matul ġurnata jkun inviżibbli maħseb wara fid-dlam mhux hekk. Tant kemm itaqdu li l-ġwinħajn ma setgħux jiftuhom. Tant u fil-fatt imsiken dew anke jattakkaw naqar xulxin, għax dan ovvjament. Mhux hekk ikunu anke huma stressati. Eżattament. Jiġifieri. U importanti li meta wieħed jiltaqa' ma' dawn l-ispeċi li jinformaw mill-ewwel BirdLife għax huma ovvjament jituk parir x'għandek tagħmel u ma tagħmilx. Fil-fatt il-mistiden ta' warajkom se jkun propju persuna mill-BirdLife li settina din l-informazzjoni wkoll. Jiena nirringrazzjakom tal-ġid li tagħmlu wkoll għaliex kull wieħed u waħda minnha jrid jagħti l-kontribut tiegħu biex dawn l-affarijiet ikunu possibbli. U naf li trawmu tfal ukoll hekk. Għaliex kienu magħhom fuq it-tfal kienu magħna, kien impressjonaw ruhom għaliex ħafna mistoqsijiet. Għal-kemm imdorrijin, għatma insertajna safar tal-bahar, ġifiri għatma kellna ċans namlu rescues fuq. Pero baqaw jisaqsu, fil-fatt it-tfal bidew iżommuhom għax kienu jafu li kesħu fl-ilma l-ura għazvirnijom anka fi xugamani u zammewhom sħaħ. Elwin, rajnijom ir-ritratti wkoll. U għamilnijom fi xugamani wkoll biex ma jattakkaw xulxin. Tipproteġihom naqra minn. Anka tattilhom naqra bi-speċi ta' Grazzi ħafna tal-li l-għajtu l-istedina tagħna u tal-li qsamtu wkoll l-esperjenzi tagħkom. Jiena nixtieq ngħidilkom taslu kaxxa żgħira wkoll biex tieħduha bħala tifkira tal-programm Vale li jagħmlilkom Carlo. U grazzi wkoll tal-li ħsibtu fina u ġibtunna it-tappini u l-batteriji illi se nżiduhom mal-kollezzjoni tagħna, mhix xi kollezzjoni li aħna kburin biha naturalment għaliex kif għedna dejjem irridu naqsu iktar milli hekk, imma xi kultant dan l-iskart jiġi ġenerat bil-fors fil-ħajja tal-lum. Grazzi Eleanor, grazzi lilek ukoll. Joseph tal-li kontu magħna, jiena se jkolli nħallikom minn hawnhekk ħalli immur nara daqsxejn Carlo x'qed jagħmel illum. Carlo, hawnhekk kważi għamil biċċa xogħol mhux ħażin, lestejtu.
ma kienx fih wisq ix-xogħol. Dan Sewa. huwa buqar tal-fuħħar, kien popolari ħafna sa xar snin ilu kien jintuża ħafna biex iżejnu il-twieqi u l-affarijiet. Fil-fatt ġodda kulur u il-fuħar ġorġon. kien kannella jiġifieri. Iva, kien kulur il-fuħħar u biex nkun onest, impressjonajt naqra ruħi kemm għalqet malajr iż-żeba. Misni battu kien għadu mxarrab jiġifieri. Fil-fatt. Kont iġib subajja blu. Kont qed tirriskja ftit, fitilu Dad-disin għamiltu inti jew kien diġà moħħal Le, dad-disin huwa parti minnu, ġifieri fej qed tarawnek dan huwa parti mill-buqar. Jiena kull ma għamilt naddaftu, dak kien qiegħed barra u kellu nofsu kien qiegħed bl-ilma. Allura il-fuħħar meta jixxarrab jieħu kulur ieħor. Li għamilt peress li ħajġa jsib ruħu barra, tajtu passata sealer qabel ma bdejt nisboħ biex kemm jista' jkun meta jerġa' jixxarrab minn ġewwa l-ilma peress li l-fuħħar huwa porus, l-ilma li jkun fuq ġewwa ma jkollux fejn joħroġ biex iqaxxar iż-żeba. Sewwa, jiġifieri sealer fuq ma tajtu minn barra. Eżatt, is-sealer tajtu minn fuq għax minn ġewwa ftit diffiċli. Nistgħu nagħmluh xorta, nitfgħu is-sealer ġorti tkun imbagħad inħawduh u jiġi tajjeb xorta jkun issiljat minn ġewwa wkoll. Blu għax spirawk Eleanor u Joseph? Iva, jiena il-baħar inħobbu ħafna. Jiena fil-kitbiet tiegħi il-baħar huwa wkoll wieħed mill-ispirazzjonijiet tiegħi, jiġifieri meta nkun qed nikteb romanzi. Għax inti kittib ukoll, u xejn? Ukoll. Mara meta nkun qed nikteb il-baħar jispirani ħafna. Allura il-blues u l-hues kollha li għandu l-baħar, dak il-ħadrani, eċetera, fil-fatt anke is-settana huwa parti minn dik l-ispirazzjoni sajfija biex ngħidlek, avolja lija l-baħar huwa s-sena kollha mhux ovvjament qegħdin mdawrin biha aħna bħala gżira. Aħna ġens tal-baħar ngħidlu jiena, jiġifieri bil-forsi li x'imkien f'qalbek il-baħar se jkunu għalhekk għandna iktar nagħmlu sforz biex aħna l-Maltin nieħdu ħsiebu għaliex aħna niddependu ħafna fuq il-baħar tagħna. Mhux hekk u għandna baħar sabiħ, baħar sabiħ u ċar. Jiġifieri ħasra li mbagħad tara l-iskart fil-wiċċ iduru. Li ħankun qed nagħmel ukoll ħanżejjen ftit għandi din l-istensil żgħira u din l-istensil żgħira qisha forma ta' maduma Maltija. Kemm sabiħa. U ħanuża żewġ kuluri biex nagħmel fuq il-fliexkun. Fil-fatt oriġinarjament li kont se nagħmel fuq dan id-disin għaw isfel kont se ntih ftit kuluri imma ħanuża din l-istensil biex noħloq ftit disinji fuq il-fliexkun. U mbagħad fl-aħħar nagħti sealer fuqu biex nissiġilha ħanka minn fuq u mbagħad il-famuża xjamma kannella. Hemmhekk inkunu nistgħu noħorġu ftit iktar dettall. Diżgur se jkolli mmur nippruva jindi xjamma kannella wara li tisma' lilek hawnhekk. Issa l-istensil kif se żomma f'posta Karlo? Hawnhekk f'dal-każ ħanżomma bidejja. Sewwa. Għax mhux ħankun qed nuża l-istensil kollha, ġifieri ħankun qed nuża partijiet minnha biex noħloq id-disin. Okay. U bażikament m'hemmx affarijiet ta' barra minn hawn nista' anke nuri issa. Jiena sakemm inti tkun tista'. Jogħġbok. Mela ħankun qed nuża l-isfar li użajt il-ġimgħa l-oħra għax dan ħajkun ukoll parti mis-sett li ħanagħmel ftit żeba. Dejjem fit-tarf tal-pinsel. Issa, skużani ftit, mela jien ħanikkontrolla l-istensil b'subajja l fuq u l-isfel, hawnhekk fuq il-pinsel ftit li xejn għandi żeba u kull ma ħanagħmel immiss fil-postijiet li għandi bżonn biex nagħmel id-disin. Issa, mhux qed nagħmel ġeb jekk iż-żeba tidħol li taħt id-disin. U r-raġuni hi li xorta ħanixkatla ftit biex noħloq ftit effett. Ġifieri jiena kull ma ħanagħmel ħanoħroġ ftit hekk. Issa jiena qed ngħinek, però jekk ma tkunx tista' tagħmel hekk tista' twaħħalha b'daqsxejn. Tejp u xekk adeżiv u iżomma f'posta hekk. Importanti li ma tċaqlaqix. Importanti. Issa, kemm naqlaw hekk u jiena ħallejta ħanħallija u mbagħad ħanibni fuqha fil-postijiet li hemm mulaw. Ġifieri fis-sezzjoni li jmiss nkunu qegħdin naraw
spiċċa il-proċess. Mela lista qed narawha hekk, issa naraw x'kapolavur se toħroġ minna, x'ina hekk ngħidilhom daw kapolavuri għax x'intara hekk. Għall-ewwel tieħu qatta tajthom miegħu x'għamilt imissa. Iva. Ħafna drabi nibżgħu anke mill-istensils, ma m'għandniex għalfejn. L-importanti li jkollok l-għodda tajbin u li jkollok ftit paċenzja biex timla dak l-ispazju. Il-paċenzja virtu importanti immens. Nifqu għal ftit momenti ta' riklami, imbagħad jew magħna għaliex se niltaqgħu ma' Mark Sultana mill-BirdLife. Lura magħna u immedjatament se naraw dan il-filmat imħejji minn BirdLife li jismu Life Archipelago Garnija li se jitkellem propju dwar kif it-tniġġis mid-dawl għandu effett fuq l-safar tal-baħar. Mbagħad nidħlu aktar fid-dettall. Il-parti l-kbira tal-ħajja fid-dinja, inkluż dik tal-bniedem, tevolvi maċ-ċiklu naturali tal-jum u tal-lejl. Madankollu, is-sieda fil-livelli tad-dawl artifiċjali matul il-lejl qed tkollha effett fuq dan. L-użu eċċessiv u mhux floku tad-dawl artifiċjali qed ifixkel ir-ritmu tal-ġurnata tal-organiżmi ħajjin kollha u qed ibiddel ukoll il-mod kif iġibu ruhom l-annimali. L-użu ħażin tad-dawl artifiċjali u l-ħela fil-konsum huma s-sorsi prinċipali ta' tniġġis mid-dawl. Eluf ta' safar tal-baħar ibejtu tul ridumijiet tal-kosta tal-Gżejjer Maltin. Dawn huma il-garni u ċ-ċief, grupp ta' safar li huma sensittivi ħafna għad-dawl. Dawn la safar ikunu attivi fil-kolonji fejn ibejtu fl-aktar ħinijiet mudlama tal-lejl. It-tniġġis mid-dawl iħalli impatt negattiv fuq il-garnija u ċ-ċiefa. L-effetti prinċipali huma tnejn. L-ewwel nett id-dlam huwa parti importanti mill-habitat li fih ibejtu dawn la safar. It-tniġġis mid-dawl fil-kolonji tal-bejtiet ta' dawn la safar tal-baħar ifixkel lil safar adulti fil-ħidma tagħhom meta jkunu qed jieħdu ħsieb il-bejta. Dan huwa ta' dannu l-aktar tul il-perjodu meta jkunu qed iżoqqu il-frieħ, hekk kif l-adulti jkunu qed jirritornaw bl-ikel u ma jkunux jistgħu jelħqu l-ferħ minħabba il-periklu li jarawhom il-predaturi. Meta l-kolonji tal-bejtiet ta' dawn la safar ikunu esposti għat-tniġġis mid-dawl fit-tul, dan jista' jwassal biex kolonji sħaħ saħansitra jiġu abbandonati, xi ħaġa li diġà qed tiġri f'Malta. It-tieni impatt hu meta jasal il-mument illi l-frieħ wara li l-ġenituri b'dedikazzjoni kbira jkunu ħadu ħsiebhom għal xhur sħaħ jiġu biex itiru għall-ewwel darba. Dawn jiġu diżorjentati għax jispiċċaw itiru lejn id-dawl artifiċjali fl-irħula u l-villaġġi mal-kosta minflok għal fuq il-baħar. Meta jiġri hekk jgħejjew, inkella jaħbtu ma' dak li jsibu fi triqthom u jispiċċaw mal-art minflok fil-baħar. La darba jispiċċaw maqbudin fuq l-art, dawn la safar qatt ma jirnexxielhom jerġgħu jsibu triqithom lejn il-baħar mingħajr assistenza u ħafna minnhom jistgħu jmutu mingħajr l-ebda forma ta' għajnuna. Il-proġett Life Archipelago Garnija qed jaħdem biex inaqqas it-tniġġis mid-dawl fil-Gżejjer Maltin permezz ta' bidliet fil-policies u bil-promozzjoni ta' miżuri li jistgħu jittieħdu minn dawk kollha li b'xi mod jistgħu jkunu involuti f'dan is-settur. Il-proġett qed ikompli jiġbor ukoll tarif dwar għasafar tal-baħar li jinqabdu fuq l-art u l-impatti negattivi tat-tniġġis mid-dawl fuq dawn l-asafar. Int tista' tenna u tgħin ukoll il-safar tal-baħar li għandna f'Malta. Fittex frieħ li jistgħu jispiċċaw maqbudin fuq l-art matul Ġunju u Lulju u matul Ottubru u rrapporta dawn il-każi. Nittama li siftu dawk il-filmati vera interessanti u fl-istessin gustużi, ħanajtek. Mark, grazzi tal-ilqajt l-istedina tagħna, inti tmexxi il-BirdLife Malta. Dan il-proġett fiex kien jikkonsisti? Il-proġett kien jikkonsisti f'ħafna partijiet, però kellu fokus partikolari dwar it-tniġġis tad-dawl. Ħafna minn nies ma jindunawx kemm jista' jagħmel ħsara id-dawl. Jew inkella kemm huwa importanti li jkollna anke f'ħajjitna bħala nies, bħala umani, dawk il-mumenti li ma nkunux fid-dawl, speċjalment dawl artifiċjali. Il-bnedmin u l-ħolqien u l-bniedem huwa parti mill-ħolqien.
qegħdin magħmulin b'sistema li l-lejl huwa importanti. U allura, fil-fatt jekk inti toqgħod pereżempju jiena fuq l-iPad jew fuq il-computer għal żmien twil, anke speċjalment bil-lejl, normalment issib anke diffiċli biex tistrieħ u torqod u forsi tqum għajjien. Dawn huma affarijiet li mhumiex naturali għall-bniedem, mhumiex naturali għan-natura. U importanti li nsibu mezz ta' kif id-dawl li huwa importanti biex ngħixu fil-kumdità u anke għas-safety tagħna, nużaw b'tali mod intelligenti l-għonet biex ma neħlux imma anke biex ma nagħmlux disturbance lill-lasafar u lill-ħlejaq kollha. Kif jaffettwhom fil-fatt id-dawl lasafar? X'għandhom speċjali? Dawn lasafar l-għonet jersqu lejn l-art tagħna meta jkun qed jidlam. U ikunu matul il-ġurnata qegħdin fuq il-baħar, ħafna drabi tifittxu il-ħut biex jieklu, u mbagħad jersqu lejn l-art biex ikunu jew joqogħdu fuq il-bajt meta jkunu qed ibejtu jew kellha anke biex jitimgħu il-frieħ tagħhom. L-għonet daw ikollhom bajda waħda, jippruvawa darba biss f'dik is-sena, ġifieri jekk tintilef dik il-bajda jew għax ma jkunux jistgħu jersqu ħdejja jew whatever, ikun intilef ġenerazzjoni għal dik l-asfur partikolari. Imma li għandhom speċjali hu li huma sensittivi ħafna għad-dawl. Speċjalment dawl artifiċjali fil-mument li huma tistennew li jkun dlam. Jiġifieri jekk huma normalment jidħlu lejn l-irdumijiet fid-dlam u inserta hemm forsi dajsa kbira jew xi nies qegħdin fuq ix-xifer b'ħafna dawl, jista' jkun illi ma jidħlux. U allura jekk ikun hemm il-frieħ li huma qed jistennew il-missier jew l-hom jiġu biex jitmagħhom, jista' jkun li ma jieħdux ikel għal dak il-lejl. Jekk isir ħafna ta' spiss, mbagħad ikun hemm problema li forsi l-frieħ ma jikbrux biżżejjed biex imbagħad itiru u jkunu jistgħu jingħaqdu mal-kumplament tal-asafar fuq il-baħar. U l-popolazzjoni tagħhom dan huma ċif u garnija. ċif u garnija huma żewġ speċi differenti però simili ħafna. L-garnija hija ftit iżgħar, hija iktar vulnerabbli fil-fatt, hija iktar sewda wkoll fuq il-wiċċ, il-qieħ huma t-tnejn li huma bojot. Xi ħaġa komuni ħafna fl-asafar tal-baħar li jkollhom l-abjad ħalli l-ħut ma jidentifikhomx meta jkunu qed itiru minn fuq. Interessanti. Itiru verament sbieħ għaliex itiru ħafna qrib l-ilma, x-xifer tal-ilma, fil-fatt sheer water, il-kelma bl-Ingliż għaliex letteralment il-ġwienaħ tagħhom imissu bit-truf tagħhom il-baħar. U dak huwa li sabu Eleanor u Joseph. Fil-fatt trid ringrazzjahom u ħadd pjaċir niltaqa' magħhom ukoll għaliex jien rajt ukoll il-video volja ċemplu li kienu meta kien instab. Imma huwa għalija huwa ispirazzjoni u motivazzjoni meta naraw nies li they care li għandhom l-imħabba lejn natura wkoll. Li huwa importanti nifhmu li l-bnedmin aħna parti minn natura u importanti li nieħdu ħsiebha. Ekku. Issa forsi Eleanor u Joseph kienu mħarġin għaliex kif qalu kienu attivi faqdiet oħrajn qabel u kienu jafu x'għandhom jagħmlu, però kif nistgħu nieħdu ħsiebhom aħna dawn l-asafar? L-ewwel qed nibda billi ngħid li l-informazzjoni qiegħda hemmhekk. Jiġifieri jekk xi ħadd jixtieq ikun jaf affarijiet dwar l-asafar, dwar natura, dwar il-frieken, jista' jikkomunika ma' Nature Trust f'każ ta' frieken, bniefel, eċetera. Fil-każ ta' asafar jikkomunika mal-BirdLife. Naturalment għandna l-website tagħna www.birdlifemalta.org u jistgħu wkoll iċemplu għandna mobile number f'każ ta' emergency. Jiġifieri jekk forsi r-reġija tista' tellana. Iva, kellna hemmhekk fil-fatt in-numru qed jidher bħalissa quddiemek. Ta' min nieħdu nota tiegħu dan. Eżattament, jekk u titfgħu fuq il-mobile tsejjaħ BirdLife Emergency u jekk jinqala xi ħaġa tista' ċemplinna immedjatament. Normalment meta n-nies isibu ċertu asafar, speċjalment jekk ikunu asafar tal-baħar, jekk asfur iħallik tersaq qribu kif semmew anke qabel Eleanor, normalment ma jkunux qegħdin fi stat tajjeb. U allura importanti li jinformawna. Mhux bil-fors jinqabad l-asfur jista' jkun li jtuna location, normalment meta jkun fuq il-baħar ikun diffiċli li ttina biss location, imma aħna nigwidaw meta jċemplunna. U ħafna drabi jekk nagħmlu, jiġri jkun hemm jisu dak il-first aid li nagħtuh minn fuq it-telefon, daqs li kieku jisek ċempil ambulanza u qed jgħidulek x'għandek tagħmel f'każ li jkun bniedem, imma dan huwa numru 24 siegħa jiġifieri. Iva, huwa numru 24 sena jinħaddem bejn volontiera u anke bejn staff. Naturalment ikun hemm perjodu speċjalment matul il-passa tal-asafar xi kultant isibu engaged minħabba l-fatt li jkun hemm ħafna telefonati deħlin, imma bħalissa sal-aħħar ta' Awwissu u Settembru il-frieħ taċ-ċief ħajkunu qed jitilqu minn bejta tagħhom. U d-dawl jista' jaffettwhom b'tali mod li minflok itiru lejn il-baħar itiru lejn l-art. U meta jtiru lejn l-art u jinżlu fl-art għax imbagħad jgħejjew ma jkunux kapaċi jerġgħu jtiru. Dan huwa asfur li jrid ikun fit-tarf ta' xifer biex imbagħad itir, ma jistax itir minn mal-art. U allura jekk xi ħadd isib dat tip ta' safar jista' jikkomunika magħna b'dak in-number, ħafna drabi aħna nieħduhom għand il-veterinarja, tiċċekkjhom
U jekk tgħidilna li nistgħu nitilquhom fil-fatt għandna video anke naħseb. Fil-fatt se saqsik x'ġarra minn dawk l-asafar. Fatt wieħed minnhom irnexxilna nitilquh kienu ftit dajfin, però wieħed sfortunatament ma rnexxilux isalva, però ieħor salva. Naraw ftit il-filmat. So we have here one of the two Scopolis shearwater that were last week rescued by Nature Trust Marine Rescue Team. Nature Trust team were basically out at sea when they encountered two Scopolis shearwater which were entangled in fishing line, and they were lucky to be found. Unfortunately, the likelihood is that these birds were stuck in fishing line which was hanging down cliffs, and they were exposed to the sunlight for a very, very long time. And in fact, they were found to be quite weak after they were taken to a vet, and they've been 1 week for rehabilitation. Unfortunately, earlier today, one of the two did not make it. However, his partner seems to be in a bit of a healthier state, and we will now release him back into the ground. So we will be releasing one of the two birds, the one that made it. Scopolis shearwater at this time of the year are during their breeding season, so they will be visiting the cliffs at night. Probably this one will be nesting around the Halfar area from where it was found, and we hope that it will go back to its nest, to its partner, to continue its breeding season. So we will try to release it now, and we would like to thank Nature Trust Marine Rescue Team for rescuing these birds. At least they managed to get another chance at life. Unfortunately, fishing does have an impact on these birds as well. Jaħsibha ma mbagħad irranka malaj, Mark. Qed tistenna ara żiffa biex tgħinu jintrefa' u mbagħad once li jiftaħ il-ġwiena l-asafar ikunu ħfief ħafna normalment. Xi ġmiel ta' filmati meta tara hekk. Huwa sodisfazzjon li almenu nagħmlu impatt pożittiv ukoll fuq il-ħlejja. Imma finalment għaliex għandna nieħdu sibhom dawn l-asafar? Di mistoqsija li jisaqsulna ħafna nies u jgħidulna ma kieku dal-asfur ma jgħix jew kieku ma dal-wieħed jew. Dal-wieħed jew anke l-popolazzjoni kollha x'differenza ħad tagħmel? Tagħmel differenza għaliex kif għadlek il-bniedem huwa ħolqa waħda man-natura. Di li aħna differenti min-natura mhuwiex minnu, aħna fiċ-ċentru tan-natura mal-asafar, mal-ħlejjaq, mal-insetti, mal-baħar, mal-ħut, ma' kollox. U ngħinu lil xulxin mingħajr ma nafu. L-asafar jiġu studjati għaliex jgħinuna nifhmu kif aħna sejrin aħna bħala nies. Il-problema tal-plastik, tal-microplastik ħarġet għax bdew imutu ċertu asafar u meta saru studju sirna nafu dwar il-microplastics. L-ixxu ta' light pollution, l-istudju li għamilna aħna fuq light pollution jirriżulta għaliex konna nafu li qed jaffettwa l-asafar li anke jaffettwa l-bniedem. U allura rridu nifhmu li dak li jaffettwa lill-asafar, dak li jaffettwa lill-ħut, lill-ħlejja, lis-siġar, ħafna drabi jaffettwa lilna. Jekk is-siġar f'Malta kollha jmutu f'daqqa waħda, jista' jkun li minħabba l-arja. U allura importanti li nifhmu kif ħajaffettwa lilna wkoll. Din importanti, aħna bħala nies irridu nifhmu li aħna ħolqa waħda, irridu ngħinu n-natura, irridu nieħdu ħsiebha għax meta nagħmlu hekk inkunu awtomatikament qed nieħdu ħsieb anke l-ħajja tal-bnedmin, il-ħajja tagħna. Ma stajx tispiċċa b'messaġġ isbaħ minn dan. Mark, grazzi ħafna tal-ħin tiegħek, grazzi tal-li ġejt hawnhekk magħna. Aħna qed nofrulek ukoll kaxxa sabiħa milli għamel Karlo bħala rikordju tal-parteċipazzjoni tiegħek ukoll fil-programm Vale. Grazzi u se nifqu għal ftit momenti ta' riklami. Ibqgħu magħna li x'għandna ħafna iktar affarijiet għalikom. Nilqakom lura magħna u sejra fej Karlo. Karlo,
Biddiltu kompletament diġà. Iva, jgħat relax. Ma sennejtux li ħalles daqshekk malajt. U fira ftit ħin kif tista' tibdlu oġġett fi ftit ħin hux meravilja. Iva, fil-fatt kif spjegajt anke l-ewwel kull ma għamilt naqra frakas fil-stencils u żajt zeba u xema skura biex għamilt l-stenciling, rikkibt fuq xulxin għax jiena rrid noħloq dal-effett. Daw, fil-fatt l-ispirazzjoni hija minn post ġos għallija li jagħmlu dan it-tip ta' xogħol u jagħmluh ukoll huwa xogħol ta' artiġanat. Allura jiena rrid noħloq dal-effett kif qegħdin taraw. Meravilja, ġifieri, ma tistax bażikament jiena nixtieq li t-telespettaturi tagħna jifhmu li ma jistgħux jagħmlu xejn ħażin għaliex terġa' tgħaddi fuq u terġa' fejn ma jogħġbokx terġa' tisboħ, jekk tara biċċa żejda kannella u ma tkunx rida kannella terġa' tisboħ bil-blu u tneħħiha, fil-verità tista' tikkoreġi kemm tixtieq u kemm jogħġbok. Allura tibżawx. U l-buzzword tal-lum hija repaint. U veru, pinġi mill-ġdid. Apparti, jekk ikollok, jekk tuħu żbalja u ma jogħġbokx il-kulur, eċċetera, tista' terġa' tisboħ, ġifieri m'għandniex dik il-problema. Ma ħafna drabi inħarsu lejla mara, pereżempju, jiena trabbejt f'ambjent ta' mara xi ftit skura, tal-kewba, tal-pajn skura. Allura isni kontrajt kienet moda u kbirt f'dak l-ambjent. Biss illum il-ġurnata għandek postijiet li għadhom hemm dawn l-affarijiet u ħafna drabi ngħidu li il-kewba dejaqni ħanneħħiha. Kull m'għandek bżonn hija laqgħa żeba u l-oġġett jinbidel kompletament u tista' tagħmlu bl-istili kollha li tixtieq inti. Ġifieri jekk immorru għal kontemporanju tista' tagħżel il-kuluri li huma moda bħalissa, tista' tmur għall-istil modern, tista' tmur għall-istil Żvediż, bażikament li huma kuluri neutrali u b'ħafna linji dritti biex toħloq dak il-bilanċ bejn natura u bejnek innifsek. Jiena toġobni taħlita ta' kollox. Minix persuna ta' stil wieħed. Ġodar, iva, inħobb. Jien ukoll. Fej għandek il-kontemporanju jkollok dik il-biċċa klassika pereżempju li jkollok biċċa li ħad tiġbidlek iktar l-attenzjoni meta tidħol fil-kamra u ovvjament nistgħu nagħmluhom kif iridu għax kif jogħġbu lilna. Illum saret moda kif qed tgħid inti li tħallat li jkollok xi ħaġa antika fuq xi ħaġa iktar moderna u speċjalment meta jkollna xi ħaġa tal-injam vera ħasra illi inneħħuha. Anki però kif rejt id-darba l-oħra anki tal-fuljetta xorta tista' tagħmel xi ħaġa sabiħa minnhom ukoll. Mela, aħna minn hawnhekk Karlo, inti qatt smajt bil-hydroponics? Le. Laqas jiena ma kont qabel bdejna l-programm, però sibta vera interessanti u nistidinkom tidaqdu issa miegħi u ma' Malcolm għaliex din il-ġimgħa propju jiena mort inżuru fil-post fejn jaħdem. Illum ġejna hawnhekk biex nitkellmu dwar suġġett partikolari, il-hydroponics, u forsi tgħidu li xi ġifieri huwa tkabbir tal-pjanti mhux fil-ħamrija. Però biex jgħidilkom aktar dwar dan, nixtieq nilqa' miegħi lil Malcolm Borg li huwa deputat direttur fiċ-Ċentru tal-Agrikoltura tal-MCAST. Malcolm, kif inti? Mhux ħażin. Inna ma niltaqgħu. Ħafna ma niltaqgħu vera. Mela, qegħdin ġo dis-serra partikolari fejn tippratikaw din it-tip ta' bidja. X'ġi ġifieri eżatt? Mela, il-hydroponics hija sistema ta' tkabbir tal-pjanti bħalma inti veleri fejn minflok nużaw il-ħamrija biex jikbru l-pjanti, nużaw sistema oħra fejn il-pjanti jitkabru ġo pots żgħar. U daw il-pots jitqiegħdu ġo kanali bħalma qegħdin naraw warajna, jitqiegħdu ġo kanali u f'daw il-kanali ikun hemm l-ilma bin-nutrienti ġo fih u l-pjanta ikollha aċċess għal dan l-ilma bin-nutrienti biex tkun tista' tikber tajjeb. Jiġifieri biex jekk forsi nista' nispjega billi naqbad waħda minn daw il-pots. Il-pjanta f'dal każ hija tibta basla. Il-basal l-aħdar u xejn. Il-basal l-aħdar ekku. Qed tikber ġo pot żgħira, il-pot għandha jisu xquq żgħar minn fejn joħorġu l-eruq tal-basla u l-eruq jixorbu l-ilma u n-nutrienti mill-nixxija ta' ilma li tkun għaddejja minn dan il-kanal. U bekk il-pjanti ikunu jistgħu jikbru tajjeb, jikbru iktar infiżdin
nistgħu ngħidulhom hekk. Kundizzjonijiet ideali, jew? Kundizzjonijiet ideali, ekku, qed jikbru ġo serra, ġifieri hemm it-temperatura hija ogħla minn dik li nsibu fuq barra u qed intuhom eżatt in-nutrienti preċiżi li għandhom bżonn biex jikbru. Għall-kontrarju ta' barra fejn il-pjanta jkollha tfittex għan-nutrienti i. Sewa? Jiġifieri din hija sistema fejn hija wkoll ideali ħafna anke għal pajjiż xott bħal huwa Malta minħabba li permezz ta' din is-sistema l-ilma nistgħu nilqawh u nerġgħu nużawh. Allura mu qed naħlu xejn ilma. Ix-xjenza tikkalkula li sistema bħal di tuża bejn 80 u 90% inqas ilma minn sistema konvenzjonali fejn il-prodott jikber fuq barra. Dik hija xi ħaġa importanti immensa. Ekku, xi ħaġa importanti ħafna. Eżatt, ekku. Allura hija sistema potenzjal kbir ħafna. Apparti minn hekk bħalma qegħdin naraw, il-prodott qed jitkabbar fuq 3 saffi. Sewa fuq 3 saffi. Aw anke fuq ras. Ekku, jiġifieri għal pajjiż f'Malta fejn il-produtturi, l-bdiewa tagħna m'għandhomx forsi ħafna art biex ikabru bħal m'għandhom produtturi barranin, jistgħu jużaw mhux biss il-ħamrija, mhux biss wiċċ wieħed, imma 3 uċuħ f'dan il-każ. U allura kemm il-produzzjoni u anke il-profitt tal-produttur huwa wieħed aħjar, wieħed ikbar. U allura għandha vantaġġ ukoll għall-produttur mill-aspett ekonomiku. Ġifieri tara minn fejn tara hija sistema li għall-pajjiż tagħna għandha ħafna vantaġġi u naħseb li jekk nisfruttaw aħjar nistgħu nieħdu ħafna iktar affarijiet minnha inkluż, ġifieri l-produzzjoni tal-ikel li tant huwa importanti għal pajjiżna. Aħna hawnhekk qegħdin f'post fejn din issir fuq skala kummerċjali pereżempju, però tista' taddata wkoll għad-dar x'tip ta' prodotti tista' tkabbar fiha. Ngħidu. Tista' tkabbar kważi kollox. Li tittoqgħod attent huwa li l-eruq ma jkunux kbar wisq għal dawn il-kanali. Dawn il-kanali huma l-kanali tal-conduits tad-dawl li se tixxi minn Manger. Sewa, tista' tuża kanali oħrajn, imma dawn huma ideali ħafna għal sistema bħal din. U allura idealment ma tkabbarx affarijiet fejn l-eruq jibblukkawlek il-kanal, sewa jew nkella jifqawlek il-kanal, u allura prodotti li tkabbar fihom huwa dan il-tip ta' basal bħalma qegħdin naraw, ħafna herbs, sewa ġifieri nagħnieh, ħabaq, satar, ħafna salads, jiġifieri ħas differenti, rukola, ġifieri ħafna salads. Dawk li jżommu l-eruq fil-wieġ biex niftehmu. Jiġifieri ifhem tista' tadatta u mbagħad kif trid, jiġifieri inti tista' jkollok kanali daqsxejn ikbar biex tkun tista' tkabbar affarijiet bħal tadam, bżar, eċetera. Però jkun hemm bżonn tadatta daqsxejn iktar, anke pereżempju ħamrija jkollok bżonn daqsxejn iktar peress li l-pjanta hija etqal. U allura jekk aħna rridu nużaw sistema sempliċi bħal din, jiena li nissuġġerixxi li jintużaw prodotti li jkunu li jkollhom eruq li jibqgħu żgħar, jibqgħu baxxi ħalli sistema nżommuha effiċjenti kif inhi. Jiena id-dar naħseb ġili għamilta bla ma naf din il-ħaġa għaliex il-mama għandha xitla kbira tal-klin enormi għax jaqbad tajjeb ħafna fil-klima tagħna. U ġili naqta xi ferat minnu impoġġih ġo tazza daqsxejn kbira bl-ilma frisk u nbiddilula ta' spiss u ġili tagħmel l-eruq jiġifieri. Hija sistema ta' hydroponics. Kważi hija sistema ta' hydroponics, iva, ġifieri jekk inti qiegħda teskludi l-ħamrija biex tkabbar xi ħaġa, by definition hija hydroponics. Hydroponics, ġifieri hawnhekk qed bħalma tinti Valerie qabel hija sistema kummerċjali, ġifieri sistema fejn il-prodotti hawnhekk jitkabru biex jinbijaw fis-suq. Però nistgħu nadattaw u nagħmluha kbira jew żgħira kemm irridu aħna. Sewa, ġifieri dinha diġà hija DIY system, ġifieri bħal matlek il-kanali huma conduits tad-dawl, ġifieri huma affarijiet li ssib tixtri komunament. M'għandekx bżonn affarijiet speċjalizzati. Eżatt. Però tista' taqtala l-biċċiet, tista' tagħmilhom żgħar kemm trid. Dentila ma' xi ħajt. Ekku, l-importanti huwa biex tkabbar f'sistema bħal di li inti tkun taf x'għandha bżonn pjanta biex tikber. Ġifieri jekk inti għandek sardinella d-dar ukoll kważi taf x'għandha bżonn pjanta biex tikber, jekk inti il-bżonnijiet tal-pjanta tilħaqhom b'din is-sistema, ġifieri l-ilma, in-nutrienti, id-dawl, li ma tkunx f'ħafna riħ, sewa ġifieri huma affarijiet normali komuni biex tkabbar pjanta normali. Jekk inti ittija dawk lill-pjanta, tista' tuża din is-sistema biex tkabbar fejn trid. Sewa ġifieri u l-ewwel urejtkom daw il-pots
Però daw il-pots mhux bil-fors tuża daw il-pots. Daw il-pots tixjihom minn garden center, ġifieri issib tixjihom Malta, però tista' tuża jiena fl-ixken tal-plastik mtaqbin. L-importanti li inti tħalli l-eruq tħallilhom minn fejn joħorġu biex ikunu jistgħu jaċċessaw lil mata taħt. Sewa ġifieri bħal madna kanali se jkunu twal jew żgħar kemm irridu, m'hemmx naf ikunu daw it-tip ta' kanali jistgħu jkunu forma ta' katusa, sewa. Ġifieri nistgħu nkunu kreattivi u naddattaw sistemi kif irridu biex nkunu nistgħu inkabru l-affarijiet li rridu aħna maħniex ħannilħu l-bżonnijiet tal-ikel tal-familja tagħna b'din is-sistema, imma naħseb li xi ħaġa sabiħa li jkollok u xi ħaġa interessanti li hemm speċjalment minnu dilettant ta' tkabbir tal-pjanti naħseb xi ħaġa sabiħa li jkollok. U fuq livell aktar sempliċi kif għedna jekk inti taqta' xi tip ta' ħaxixa aromatika u tagħmilha ġo tazza id-dar ukoll se jkollok seddum iktar il-ħajja tagħha u se jkollok iktar ħaxix frisk fid-dar. Ekku, il-pjanti li jikbru b'din is-sistema, inti tista' anke jekk inti qed tkabbar ħassa tista' taħarvestjat taqlaħħa u tkun għadha ħajja u żżomma fil-friġġ ħajja. Sewa ġifieri ix-shelf life tagħha ġifieri kemm iddum biex tiddeteriora, il-shelf life tagħha huwa ħafna iktar twil. Għax ikollha l-eruq magħha. Għax tkun għadha ħajja. Sewa ġifieri dana hija pjanta li minflok tkun tajta mill-li wara tilta sewa biex tkun tista' tikolha, neħħejta mill-kanal, sewa neħħejta bil-pot b'kollox, huwa prodott li għadu ħaj u allura tkun tista' tpoġġiha fil-friġġ jew ġo bawl bil-mod tkun tista' taqta' il-weraq kif tkun trid. Aktar friska. Grazzi Malkim, kienet interessanti immens, issa mmorru nduru dawra wkoll ħalli naraw il-ħxejjex differenti li qed jikbru u intom tistgħu tkomplu taqraw ukoll fuq dan is-suġġett jekk interessakom u ssibu l-metodi tagħkom ta' kif tistgħu tagħmlu din il-prassi anki fuq skala aktar żgħira ġod-dar jew fil-kċina tagħkom. Ninsabu imdawrin b'dal-ġimiel wara r-riklami. Mela, jina nixti illi nilqa' miegħi hawnhekk bi pjaċir kbir lil Charles Farrugia u Karlo naqat miegħi wkoll. Miskien ħanattakkaw it-tnejn isna ġejna hawnhekk. Ħafna Valerie tal-istatina tiegħek dan il-programm Grazzi interessanti. inti. Għax fik titgħallem dejjem. Qed nieħu gost li jogħġbok, però grazzi inti tal-li ġejt mobbi b'dawn kollha x'inti tħalt hawnhekk waħdek b'dawn l-affarijiet kollha. Dawn huma affarijiet li għamilt inti, Charles. Min fejn bditlek din in-namra? Ifhem, ġal-passatemp mhux issa ilu li beda ħafna, minn meta kont żgħir dejjem kont inħobb bix-xogħol tal-idejn, dejjem nara crafts. Veru? Mix-xejn nara x'ħan ivvinta, oġġett forsi biex daqshekk sabiħ nara x'nagħmel biex nagħmlu jidher sabiħ. Tħobb l-affarijiet sbieħ inti? Nħobb l-affarijiet sbieħ. Ħali anke jien xi ħaġa sabiħa tferraħ. Nħobb l-affarijiet magħmulin bl-idejn, mhux dik il-ħaġa ta' prodottazzjoni. Kemm Li sabiħa tara u kważi ġvera. kullimkien. Sabiħa li xi ħaġa tkun magħmula Tkun unika, tkun personalizzata tiegħek għalik. Fil-fatt mhix apparti li tkun unika hija xi ħaġa għaw ċertu nies li kif semmejt inti xi ħaġa sabiħa tferħek. Imma għaw nies li jgħidulhom kreattivi. Ġifieri Bħalek. U bħal Charles. U bħalek ukoll. Avolja ma tammettix. U il-kreattivi, ix-xogħol tagħhom u li jsebħu dak li jkollhom qudiemhom jew f'moħħhom jew b'modi differenti, anke fejn tidħol teatru, fejn tidħol mużika, eċetera, jisebħu jgħinu lil dak li jkun iħossu tajjeb. Veru. Issa baħla vjenta madwarek. Ekku. U anki inti tħossok aħjar meta tkun imdawar b'affarijiet sbieħ. Dawn huma affarijiet li inti tagħmel għalik u x'hekk. Għalija, ħafna drabi għalija. Min fejn tġibhom hekk? Fejn issibhom? Ifhem, biċċet minnhom jew tuhomlok familjari jew ħbieb. Ma jkunux iriduhom Ma jkunux aktar. iriduhom aktar ma kollhomx użu jgħidulek ħantilek għax inti tkun ħadha xi ħaġa biha. Għaw ċertu sites par recycle ituk ukoll joffru flok li ntremew. Ekku. Dik il-ħaġa sabiħa flok li ntremew inti ħadd tagħmel xi ħaġa biha. Biċċet minnhom meta tiġborhom għandna xi ritratti wkoll, jiġifieri laqas tarafhom mhux vera. Ħafna drabi jkollu kondizzjoni vera ħażina. Trid tittara x'ha tagħmel biex l-ewwel ġibed daqsxejn fistat tajjeb u mbagħad tibda taħdem fuqha. Per eżempju, hawnhekk x'qed naraw, Charles. Mela, eżempju. Ejdin li minn fejn ġibtu. Din il-biċċa mara sajra, tiftakar tajjeb kienet minn recycle day. Sewwa. Kienet fi stat vera ħażin. Jiġifieri din mhux ġas kemm xkatlajt, dik kelli
naqla l-foljetta kollha. Kif fil-fatta minna fil-programm liħor, Karlo. L-foljetta kollha għax inkella ma jiġik xogħol tajjeb xin tibda taħdem. Għax xin tibda twaħħal il-karta ta' dekopax trid ammonta kollha fuqha. Kella tibda titmew iġlek u ma tiġix tajjeb. Forsi Karlo qed jifhimni. Il-foljetta tibda tinbaram. Tibda tinbaram, allura titnaħħem għall-ewwel biex jiġik xogħol sew. U mbagħad tnaddaf sew, u ċertu jgħidulu xokar sew biex naddaf bih. Wara tibda jiena nuża chalk paint. Tibda tisboħ, tara kemm hemm bżonn il-pasta tagħmel. U wara nibda nara x'ħan noħloq jew bil-karti jew bl-stencil tit il-ħsieb. Eżatt qabel tittaħseb qabel tibda. Ħansaqsija lilek ukoll għax darba saqsejt tal-Karlo għatlu minti tkun taf kif se jispiċċa l-oġġett. Jiena naraħ Ikollok viżjoni. Jiena naraħ fajnija les qabel ma nibdieħ. Għal-kontrarju tiegħek, Karlo, inti tesperimenta waqt li tkun qed taħdem u inti tkun taf eżatt xi trid. Jiena knaret il-banketta u naf għal-mini x'karattru ta' minn ħajjoħodha, naf eżatt sa nagħmel bil-kulur bl-istampa kollox. Fajnejja nkun ġiegħed naraħħa mhux ħażina, imma sabiħa. Laqqas temmen li pereżempju xi ħaġa bħal di ġifieri hija fil-fatt stampa, Inti stampa, l-istampi fejn issibhom allura dawn l-istampi? Illum il-ġurnata xogħol tal-idejn. Raġa sar invoka ħafna, kam minn eta żgħira saru jħobbu xogħol tal-idejn. Aw ħafna ħwienet tal-crafts minn fejn tixtri. Ħafna drabi anka xtrajt minn ħwienet m'għandhom x'jaqsmu mal-craft bħal supermarket, stationaries, anka nara. Tara stampa u tot. Iva, anka pereżempju kelli kalendarju għaddit is-sena għandu stampa sabiħa flok narmieħ. Nistejfa dik l-istampa, nqasqas minna u nużaħ anka biex inkabbar stampa oħra fuqha. Kont se ngħidlek kif isibhom daqshekk kbar għax normalment. Ma jkunux kbar daqshekk l-istampi, le. Imma nkabbar anka biż-żeba. Pereżempju din bħala ritratt kien skur. Jiena kabbart biż-żeba u xċarajt ukoll l-istampa biż-żeba. Biex titta kif ritjen. Bil-blending, il-proċess ta' blending kif spjegajt qabel inti wkoll. Sponging, Karlo tifhimni xi Iva, fil-fatt Karlo qed jurihom ukoll biex inti tkabbar ukoll jew tiskura jew tiċċara l-istampa kif trid inti għal-gost. Inti qed li dil-banketta għandha 60 sena. Mela dik l-istorja tagħha qalu li għandha fuq 60 sena. Xi 60 sen ilu kienet tinsab ġo ħanut tal-kafè ġo xi raħal. Kienet ilha żmien twil ma tintuża. Il-mellieħa u il-mellieħa, skont kif qalu li kienet ġo xi ħanut tal-kafè l-mellieħa. Min jaf poġġiex fuq għanna tiegħi. Min jaf poġġa fuq. Dik is-sabiħ tagħha l-ħaġa, taf kif? U min jaf fidek kieku jara xi jgħidlek jara fix. Ekku, bdilta kompletament. Bdilta kompletament. U fil-fatt, ħafna drabi meta nħarsu li daw l-oġġetti nkunu qegħdin naraw ukoll mhux biss l-oġġett, imma nkunu qegħdin naraw l-istorja u l-memorja tal-oġġett. Ħafna drabi jkun hemm ta' ċertu età, meta jaraw l-oġġett jiftakru f'xi ħaġa oħra, jiftakru f'memorja u ħafna drabi jiftakru f'affarijiet li lilhom għenhom jikbru. Mhux bil-forsi jkunu affarijiet sbieħ. Imma ħafna drabi jkunu dawk il-momenti fejn il-persuna tħossha qiegħda timmatura li tkun qiegħda tgħinha. Allura dak l-oġġett partikolari jkun qed jgħinha tgħix u tiftakar il-passat tagħha u kif waslet illum. Vera. Anzi, ikun hemm pereżempju oġġetti tan-nanniet tagħna li forsi jkunu taru. Għandi affarijiet pereżempju fil-nalitija ma nafhomx. Ma ġoġġet tagħhom lejt min jaf kikun nanda tara pereżempju. Ekku. Per eżempju, l-lum il-ġurnata l-ispiritieri, kważi ħadd m'għadu jużhom, imma fil-verità tista' tagħmilhom b'dan il-mod u jiġu sbieħ ħafna. Jiena nixtieq li għatfadlilna aktar ħin nitkellmu, mal-ħin dejjem jiġri warajna. Il-kameramen dejjem narhom jagħmlu li hekk jiġifieri lesti għalaqna. Grazzi Charles tal-li lqajt l-istedina tagħna, proset ta' dan ix-xogħol sabiħ u aħna għandna tifkira għalik li jagħmel Karlo. Tifkira vera żgħira, naf li inti kapaċi tagħmel ħafna isbaħ minn din. Jaf jagħmel ix-xogħol tiegħu. Eżatt. Din tifkira tagħna tal-li kont magħna f'dan il-programm. Grazzi ħafna. Grazzi Charles, grazzi Karlo, grazzi lilkom illi segwejtuna. Aħna l-appuntament tagħna magħkom ikun bħallum ġimgħa fl-istess ħin. Ibqgħu seguna għaliex sal-aħħar tas-sensiela żgur li se titgħallmu ħafna aktar dwar dan ix-xogħol u tapprezzaw ukoll il-valuri li xi ħaġa magħmula bl-idejn fiha. Grazzi, niltaqgħu l-ġimgħa d-dieħla. Saħħa.